L-għada li rriżulta li d-deputat nazzjonalista Claudio Grech ma qalx il-verità quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddefendih. Staqsejna x'passi se jieħu u minflok wieġeb Simon Busuttil daħal il-wieb tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius. X'passi se tkun qed tieħu fil-konfront ta' Claudio Grech, Dr. Busuttil, tista' tgħidilna x'passi se tieħu? Meta kienet jixhed fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Claudio Grech qal li hu sar jaf lil George Farrugia fl-2012. Iżda emails velati l-ħadd urew kif Grech kien jaf lil George Farrugia u ltaqa' miegħu l-ewwel darba fl-2006. Bekk fil-PAC, Grech ma qalx il-verità dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-protagonist tal-iskandlu taż-żejt. Ministru, jiena ħadd ġurament. Jiena ħadd jekk ma tridx temminni dik hija għażla tiegħek. Jiena ħadd ġurament hawnhekk, naf li qiegħed ta' ġurament hawnhekk, jekk inti jidhirlek li ma temminnix. Jiena kont kategoriku fir-risposti li tajtek. Ma qadx inkun ambigu inħalli xi tieqa x'imkien illi ngħidlek forsi kont nafu. Jien ma kontx nafu. Jien ma kontx naf li jitrejdja u ma kellix il-funzjoni li nkun naf. Minkejja Claudio Grech ma qalx il-verità taħt ġurament, Simon Busuttil iġġustifika l-aġir tiegħu. Mhux meta xi ħadd jinsa meeting kif jista' jiġri lilek, kif jista' jiġri lili, kif jista' jiġri lil kulħadd illi tkun saret 9 snin ilu. L-emails juru li Claudio Grech li kien kap tas-segretarjat tal-eks Ministru Ostingat kien tkellem ma' George Farrugia dwar is-settur tal-enerġija. Iżda Simon Busuttil dan ma jfisser xejn. Donnok inti qed tinkwieta illi Claudio Grech nesa laqa li kellu 9 snin ilu fuq suġġett li ma kellu x'jaqsam xejn mal-kwistjoni taż-żejt li qiegħda tiġi diskussa fil-Public Accounts Committee. Fl-aħħar jiem il-Partit Laburista qala l-iktar minn darba l-ballun issa qiegħed f'saqajn Simon Busuttil li għandu sfida qudiemu biex tassew juri li jemmen f'politika onesta u jieħu passi kontra Grech.